Giuseppe Raimondo Vittorio Baudo twilet fis-7 ta' Ġunju tal-1936 f'Raħal Sqalli, Militello. Gradwa bħala avukat iżda qatt ma prattika għax il-passjoni tiegħu kienu it-teatru u t-televiżjoni. Tu si pronta, simmi pronta tutte e due. Fis-sittinijiet mar Ruma u beda jaħdem bħala preżentatur mar-Rai u minn dakinhar għal snin kbar kien il-moħħ wara ħafna programmi ta' varjetà Taljana. Madankollu ismu jibqa' marbut mal-Festival ta' Sanremo. Grazie. Malli tħabbret il-mewt tiegħu l-istazzjonijiet televiżivi Taljani iddedikaw qatt ta' programmi fuq ħajtu u l-karriera tiegħu. Għal jumejn it-tabut tiegħu kien espost fit-Teatro delle Vittorie f'Ruma fejn in-nies selmu l-memorja tiegħu. L-erba' wara nofsinhar sar il-funeral fil-Knisja Santa Maria della Stella fejn Baudo għamel snin iservi bħala abbati. Fuq quddiem uliedu Alessandro u Tiziana, raba oħra u 300 persuna oħra li l-biċċa l-kbira kienu mid-dinja tal-ispettaklu u t-televiżjoni Taljana. Fl-omelija tiegħu Dun Giulio Albanese għalli Baudo kien qallu li s-suċċess waħdu mhuwiex biżżejjed biex jagħmlek kuntent u għalhekk li kien artist ġenerus. F'dawn il-jiem il-preżentatur Paul Mikallef jinsab Militello. Tkellimna miegħu fil-ħin li kien għaddej il-funeral. Għallinna li tkellem ma' nies minn Militello li kienu jafuh. Għallu li kien bidem jkomplu ma' nies, kien nisimgħu fil-background iċ-ċabċiċ ta' nies li għadha kien spiċċat il-qudisa. Pippo Baudo semmint kien għadu żgħar ħafna minn snin, ġa kellu dik il-xeħta li jkun xi ħadd fl-ispettaklu. Fil-fatt, kelliet ma' persuna, professoressa Barbanti, għalt li daw kienu jilabu fil-bitħa tagħhom u sakemm kien għadu żgħir Pippo Baudo li kien anki kien ikun bħala attur, kien jagħmlu daw t-tfal li huma jagħmlu anke daw plays, kien ikun attur u anke reġistar. L-istazzjonijiet Rai u koll il-bulettini tal-aħbarijiet fuq it-3 stazzjonijiet nazzjonali ewlenin iddedikaw il-ġurnata tal-funeral għal dik li sejħu Luttu Nazzjonali Televiżiv b'edizzjonijiet speċjali fuq ħajjet Pippo Baudo bilan li din ma tkunx biss ċelebrazzjoni ta' tislima imma għarfien tal-wirt li ħalla fl-ispettaklu televiżiv Taljan.